fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal Ruħ Rose Kawki. Il-Knisja llum eżies tagħmel it-tifkira ta' San Carlo Borromeo Isqof ta' Milan li ħadem ħafna biex tiġġedded il-Knisja propju fi żmien ta' wara l-Konċilju ta' Trentu. Fuq kollox kienu li ta' forma lil dawk li aħna nsejħulhom is-seminarji tagħna. Jew għalhekk bla dubju ta' xejn illum nitolbu għal dawk iż-żgħażagħ li qegħdin iħejju ruħhom għas-saċerdozju fis-seminarji tagħna biex dawn ikunu tassew snin ta' formazzjoni ħalli bimħabba ikomplu iwieġbu għas-sejħa li l-Mulej għamlilhom. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares Mulej fil-poplu tiegħek dak l-ispirtu li bih imlejt lill-Isqof San Carlo Borromeo ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun xbija ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostol lir-Rumani. Eżis, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-Mulej, jekk immutu għall-Mulej. Sew jekk ngħixu mela, sew jekk immutu, aħna tal-Mulej. Kristu għalhekk miet u rxoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Imma int, għax għandek tagħmel ħaq minn ħuk, jew lil ħuk għaliex għandek tmaqdru. Aħna lkoll għad nidru quddiem it-Tribunal ta' Alla għax hemm miktub. Daqskemm jien ħaj, jgħid il-Mulej, quddiemi għad jinżel arkub teħ kull bniedem u kull ilsien għad ifaħħar lil Alla. Għalhekk kull wieħed minna għad jagħti kont tiegħu innifsu lil Alla. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Nemmen li qed nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Il-Mulej hu id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża. Il-Mulej hu il-ken tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer. Nemmen li qed nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-Mulej, ħaġa waħda infittex li nammar f'dar il-Mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitgħaxxaq bil-ħlewwa tal-Mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Nemmen li qed nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-Mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-Mulej. Nemmen tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-Mulej. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midinba jilqa' għandu u jiekol magħhom.
U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Minnu dak foskom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba, u meta jsiba jifraħ bija, jerfaħħa fuq spallejh, imur id-dar, isejjaħ għandu l-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewwiet ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' indiema. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drammiet u titlef waħda minnhom li mhijiex sejjer tixel mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' twittex bil-għaqal sa ma ssiba, u meta ssiba issejjaħ għandha lill-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt id-dragma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej. Kemm hu Vanġelu eżjes li jagħmlilna l-kuraġġ. Din il-kelma hekk soda u vera ta' Ġesu. Għaliex? Għax l-esperjenza tal-ħajja turina li l-kol kemm aħna fraġli, il-kol kemm aħna midinbin, il-kol kemm aħna ħafna drabi nitbedu minn Alla. Imma l-Vanġilu tal-lum jurina ħaġa totalment il-kontrarju. Li Alla qatt ma jitbiet mill-bniedem. U mhux mill-bniedem it-tajjeb, mill-bniedem li huwa midneb. U Alla ma jistrieħx sakemm il-dan il-bniedem isibu jiltaqa' miegħu u jerġa' jdaħlu f'daru. Kemm għandna x'nirringrazzjaw lil Alla eżjes. Forsi ħafna drabi anke nersqu quddiemu qisu b'xi pretenzjoni. Imma kemm għandna nersqu brasna baxxuta aktar milli brasna merfuqa il fuq. B'naxra mexxuta f'sens ta' rikonoxxenza tal-imħabba tiegħu fuqna. Jew għalhekk inkomplu dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa li minna nfisha l-quddiesa mija xejn għajr l-azzjoni li bija Alla salvana mid-dnub. Inkarnazzjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. U li permezz ta' din l-azzjoni ta' Kristu il-mulej lilni u lilek jerfani mid-dnub tiegħi u jressaqni quddiem il-mulej, quddiem il-missier. Jew aħnek ukoll dalgħodu. Permezz ta' din l-azzjoni ta' Kristu inħalluh jerfana, jerfa' l-moħħ u l-qalb tagħna lejn Alla u fuq kollox aħna wkoll ħajoħroġ minn fomna innu ta' ringrazzjament għal maħfra li jew kontinwament jagħtina. Lill-Alla li ħalaqna biex ngħixu ferħana u li jrid il-paċi tagħna jew nitolbuh imexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Ngħidu flimkien: mulej fittex għenna, mulej fittex għenna. Nitolbu għall-insara li huma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom ħalli jarfu jiffrontaw din is-sitwazzjoni bil-qawwa u bl-umiltà. Nitolbu sabiex f'pajjiżna ir-riżorsi li l-mulej tagħna jintużaw għat-tiġdid tas-soċjetà tagħna. Nitolbu
Nitolbu għal ġenituri, edukaturi biex jarfu jgħaddu l-tfal u l-żgħażagħ tagħhom is-sabiħ tal-ħajja u jgħallmuhom ifittxu lil Alla fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej biex tbierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom. Nitolbu. Nitolbuk mulej illum partikolarment fil-festa ta' San Carlo Borromeo għas-seminarju tagħna. Għamel li s-seminaristi jikbru fl-imħabba tagħhom lejk u fil-ġenerożità tagħhom lejn il-Knisja. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Mulej inti taf x'ikollna bżonn qabel ma aħna stess nitolbuk. Isma' it-talb li fissirnilek b'fomna u għatina dak li jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta li qiegħdna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo. Kif inti glorifikajtu għal ħeġġa tiegħu bħala raj tal-merħla tiegħek u għal kobor tal-virtujiet tiegħu, hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel li jkollna kotra ta' frott mill-emil tajjeb tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Carlo, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittiend kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Mulej, il-misteri qaddisa li bijom tqarbilna jimlew l-ruħna blikel b'dik il-qawwa li bija San Carlo Borromeo wara ruħu bħala ministru fidil kollu ħeġġa u bimħabba. Bi Kristu siedna, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu tliet Ava Marijiet u npoġġu taħt il-ħarsa materna ta' Marija, partikolarment hekk illum f'din il-ġurnata għażiża lis-seminaristi tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.